Din is-sena l-Fondazzjoni Richmond irċeviet 4 darbiet aktar telefonati fuq il-linja għall-Għajnuna mis-sena li għaddiet, filwaqt li reġistrat żieda qawwija wkoll fejn jidħlu sigħat ta' terapija u sessjonijiet ta' interventi. Dan ħareġ f'riċerka li għamlet il-Fondazzjoni Richmond fix-xhur ta' April, Ġunju, Awwissu u Ottubru biex issegwi s-saħħa mentali tal-popolazzjoni tul il-pandemija. Kull darba li sar l-istħarriġ ġew intervistati 500 persuna f'kampjun li jirrappreżenta l-popolazzjoni b'diversità fl-età, fis-sess u fil-livell tal-edukazzjoni fost l-oħrajn. Il-koordinatriċi tal-istħarriġ Vanessa Bajjada spjegat li l-akbar inkwiet għal dawk li ħadu sehem fl-istħarriġ kien il-ġid tal-qraba tagħhom. In-nies reġgħu bdew jibżgħu hemm ċertu element ta' biżar relatat anke with contracting the virus, bdew iħossuha li anke tretti kbar. U dejjem, però il-constant li baqgħet constant throughout ir-riċerka kienet il-concern tal-loved ones, speċi tal-li dak li jkun jibża għal-close relatives tagħhom, speċi hemm dik il-concern li baqgħet konstanti. Hija spjegat li kien hemm żieda qawwija fl-ansjetà u emozzjonijiet marbuta mad-depressjoni, l-aktar fost iż-żgħażagħ li kienu jħossuhom hekk f'medja ta' 3 jew 4 darbiet fil-ġimgħa. Hemmhekk nistgħu naraw kemm min-naħa tal-faxxa taż-żgħażagħ kif ukoll fuq ċertu elementi l-anzjani li they were a lot more accentuated speċi tar-riżultati hemmhekk. Rajna li il-persentaġġi kienu ħafna ogħla meta mqabblin mal-etajiet l-oħra li koprejna fl-istħarriġ. Biex tajn li l-Fondazzjoni Richmond tista' tagħti donazzjoni fil-ġbir ta' fondi bit-tema għajna nofru rigal ta' terapija biex jiġi żgurat servizz sostenibbli lil min ikollu bżonn l-għajnuna u ma jistax iħallas għaliha.